Iż-żewġ Suldati mixlija bil-qtil ta' Lassana Souleymane qatt ma kienu nstabu ħatja mill-qorti qabel ma daħlu fil-Forzi Armati ta' Malta. F'kummenti lill-ġurnalisti il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li ż-żewġ Suldati kellhom kondotta Nadifa meta daħlu fl-Armata. Ċekkjajt dalodu fil-fatt fl-ebda wieħed minnhom la fil-fedina penali u laqqas fil-police conduct ma kellhom xi ħaġa illi kienet turi illi kellhom xi ħaġa kriminali fil-passat. Xikluna, wieħed miż-żewġ akkużati, kellu każ il-qorti ta' reat minuri u s-sentenza fil-konfront tiegħu ingħatat meta daħal fl-Armata. B'Xikluna ngħata l-libertà kundizzjonata, iżda tmexxija tal-Armata ħarġet wissija fil-konfront tiegħu. Il-Ministru Farrugia qal li t-tmexxija tal-Armata dejjem titratta kull każ l-istess. Fil-fatt dawn iż-żewġ persuni ġew trattati l-istess bħalma jiġi trattat kull uffiċjal tal-Armata, inkluż persuna oħra li każ tiegħu kien fil-midja. Wara illi huma daħlu jekk kienu akkużati u wieħed minnhom instab li kien ħati ta' reat u ingħata conditional discharge, xorta l-Armata imxiet bil-proċedura kollha normali kif timxi f'kull każ. Anke persuni li spiċċaw fuq il-medja illi jingħataw warning. Kemm Xikluna ta' 22 sena u Francesco Fenek ta' 21 sena ġew sospizi mill-Armata malli tressqu l-qorti mixlija bil-qtil ta' Souleymane u bl-attentat ta' qtil ta' żewġ persuni oħra. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' ringrazzja lill-Pulizija tax-xogħol impeggabbli tagħhom f'dan il-każ. Il-Prim Ministru ringrazzja lit-tmexxija tal-Armata tal-ħidma tajba tagħhom biex imexxu din l-istituzzjoni. Qal li issa rridu naraw jekk l-Armata talmitx minn każijiet tal-passat. L-Armata tal-miċ minn każijiet kellna qtil ieħor jew mewt, għana nuża l-kelma mewt, ta' persuni oħra 2011 u 2012, jew 2010 u 2011. Jekk kienx hemm talimiet li kellhom jiġu dak iż-żmien u ġewx meħuda dawk it-talimiet jew le. Iżda l-Prim Ministru ringrazzja lill-uffiċjali tal-Armata u qal li dan il-każ ma għandu jneħħi xejn mill-ħidma importanti tagħhom għal pajjiżna. Nista' ngħid li jien żammejt kuntatt kontinwu mal-Brigadier, hemm sens qawwi ħafna ta' dispjaċir u rimors. Rimors sens li ħafna soldati, ħafna nies f'kull livell tal-organizzazzjoni u ċara għalihom li dan ma jirrappreżentax l-itos tax-xogħol tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.